Nixtieq indaħħal issa live magħna fuq Skype lil kollega ġurnalist u psikoterapista Karl Wright. Grazzi ħafna Karl, qed narak. Isma' tidher vera tajjeb qed ngħid hekk għaliex inti għandek il-virus. Inti ġejt positive, imma ma qed tħoss xejn. Ma tħoss xejn ma qed tħoss xejn. Xejn. Nsellimlek, ħabib, nsellim ukoll lil dawk li qed isegwuna u lill-Professur Charmaine Gawji. Xejn ġvieqa se tieħu mediċina xejn. Minix nieħu mediċina forma ta' tablets u minix qed nieħu mistura ma qed nieħu xejn preskritt mit-tobba, imma għandi mediċina oħra Markien. Il-mediċina li għandi hija s-sapport tan-nies, jiġifieri jien għandi ħafna kuntatt ma' nies, ħafna nies li huma ħbieb, ex-kollegi, klijenti, ex-klijenti, studenti, ex-studenti, kulħadd iċempel, kulħadd jikteb. U anke nies li ma nafhomx li jiktbu wkoll jieħdu l-messaġġ illi għandna bżonn nitkellmu fuq din ukoll. Jiġifieri, il-familja tiegħek ħadd m'għandu, in-nies tax-xogħol ħadd m'għandu, inti biss u x'hekk. Ekku. U kif indunajt allura? Jekk ma ħassejt xejn, ħadd madwarek ma kellu. Mela, bażikament Mark, jiġifieri jiena bħala psikoterapista illi naħdem fil-full time għal Fondazzjoni għas Servizz ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS fil-Ferra Għawdex. Bażikament għajna mitluba illi nidħlu għax-xogħol b'tip ta' rostering ukoll, imma bqajna fiżikament nirrapportaw għax-xogħol, lanqas ma jfisser li konna qed inżuru l-familji ġodjar, imma x-xogħol kien qed isir mill-bażi tagħna. U għal dik ir-raġuni bażikament intlabna kollha kemm aħna il-terapisti bħali, il-counselor kollega tiegħi, il-social workers, li tagħmlu test. Għamlu random testing permezz ta' swabbing. Min hemm ngħid, U stabt pożittiv. Ekku. Imis inti ma toqgħodx attent għax dan ħadtu minn x'imkien. Ħanejdlek Mark, jiġifieri jiena nkun esaġerat jekk ngħid illi fissat għax minix, imma bniedem riġidu ħafna fejn jitlu dal-affarijiet, ħadd il-prekawzjonijiet kollha u dejjem, jiġifieri jekk qed jisimgħuni kollegi tal-post tax-xogħol probabbli qed jitbismu, għax l-ewwel ħaġa li nidħol nagħmel filgħodu meta nidħol l-uffiċċju hija li nimsaħ bl-alkoħol il-wiċċ tal-post tax-xogħol, il-wiċċ tal-mejda, il-pumijiet fejn tkun semmis wara ħaddieħor. Kemm nipproteġi lil ħaddieħor u nipproteġi lil innifsi. U jekk sejjer nixtri nagħmel l-istess u jekk fid-dar se nġibu xirja, nħalluha wara l-bieb, nimsħu u ġett bil-ma bis-sapun. Prekawzjonijiet ħadhom. Ħansaqsik l-aħħar mistoqsija u ara tistax tikkonkludi 50 sekondi, Karl. Inti ħriġt titkellem dwarha all out di dil-ġimgħa kont kullimkien. Għalfejn? Ikkonkludi u ngħidulek li tajjeb. Hija illi jiena anke bħala terapista allura nħossni fid-dover illi niġġieled l-istigma, niġġieled il-biża' issa ħoloqa minn ħoloqa mhix biċċa tiegħi, il-biċċa tiegħi hi li jiena nixtieq nara n-nies ma jbatux billi jġibu mart fuqhom infushom. U meta nirrepressaw ġo fina dak illi jkun qiegħed itaqqalna inkluż il-virus tal-Covid. U tista' tkun marda, u tista' tkun problema fid-dar, u tista' tkun problema fir-relazzjonijiet, kwalunkwe problema li lilek ittaqlek tkellem fuqha. Għaliex jekk ma nitkellmux fuqha nkunu qegħdin nirrinfurzaw il-biża' u nirrinfurzaw l-istigma. U jiena mhux il-biża' u l-istigma rrid ninforza, irrid nirrinforza t-tama u l-kuraġġ. Karl, grazzi ħafna, lejli tajjeb u ħsieb. Narak.